Kien allegat li l-investiment fil-ħabs ma kienx biżżejjed għandu jkun hemm fond ikbar li għadna lura u ħafna affarijiet minn dawn. Jekk nieħdu pereżempju s-settur tas-saħħa, dawn in-nies huma umani bħalna, x'tista' tikkummenta mill-esperjenzi tiegħek hemm ġew u fejn tidħol pereżempju l-kura tal-pazjenti? Mela jiena niftakar żmien fejn hemmhekk kien ikun hemm tabib wieħed on call mal-ħabs kollu. Mela bniedem priġunier weġġa' ġralu xi ħaġa, m'hemmx tabib fiss. Kien ikun on call, jiġi ftit sigħat u jitlaq lehom u jkun on call. Għejdli inti dal-priġunier jinqabad weġġa' xi ħaġa da u m'hemmx tabib fejn jirrikorri. Jiġifieri id-differenza minn dak iż-żmien għallum, issa jiena llum preżentament ma nafx kemm hemm tobba, imma fi żmien li kont hemm jiena jien ilħaqt il-Koronel Dalli kien għamel 3 tobba fixed, jiġifieri 3 tobba full-timers. Jiġifieri naħseb hemm differenza minn tabib part-timer on call għal 3 tobba full-timers. Apparti minn hekk, bħalma jaf kulħadd, hemmhekk hemm ħafna priġunieri bi problemi ta' droga, allura jkollhom problemi ta' snin. Allura jkollhom bżonn spiss is-servizz tad-dentistrija. Qabel jiena niftakar żmien ġejjin u sejrin il-prison vans, ġejjin u sejrin bi priġunieri l-isptar id-dentistry unit. Illum il-Koronel Dalli fetħilhom dentistrija bid-dentist full-timer hemmhekk, ġo l-ħabs. Kull problema li jkollhom fejn tidħol problema ta' ħal u snin għandhom id-dentist eżatti magħhom. Ġifieri naħseb li dawn kollu ma affarijiet pożittivi, ma nimmaġinax li huma xi ħaġa li mar lura l-ħabs bihom naħseb mar il-qudiem u priġunieri hu pjaċir li ikollu xi silna tuġu jew xi ħaġa jsib id-dentist eżatti ma' miegħu hekk.